Fit-triq 12 ta' Mejju f'Ħażebbuġ, Ambjent Malta għaddejja b'xogħlijiet ta' tisbieħ u restawr ambjentali b'investiment ta' 15,000 euro. Fost l-oħrajn qed jitħawlu siġar ġodda filwaqt li qed jitneħħew speċi aljeni u siġar mejtin. Il-Ministru għall-Ambjent Arun Farrugia żar it-triq waqt li kienu għaddejjin ix-xogħlijiet u qal li dan il-proġett huwa parti minn ħidma kbira biex jitħaddar pajjiżna, speċjalment fil-qalba tal-komunitajiet Maltin u Għawċin. Għaw fejn insabu triq 12 ta' Mejju f'Ħażebbuġ hija triq li hija frekwentata minn ħafna familji Żebbuġin għal rekreazzjoni tagħhom. Kien għalhekk allura li flimkien ma' Ambjent Malta bdejna llum xogħlijiet ta' tindif, tħawwil ta' siġar ġodda qed jitneħħew siġar li mietu u oħrajn li qed jinżabru. Ħanaraw ukoll hawn faċilitajiet biex il-familji jkomplu jgawdu dan iż-żona rekreattiva viċin fejn joqogħdu u fejn jaħdmu. U għatenna li tkabbir ta' żoni urbani riżultat ta' tkabbir ekonomiku, m'għandux għalfejn jirkeb fuq sbuħija naturali f'qalb il-komunitajiet ta' pajjiżna.